Ir-radju tal-Università jippreżenta Tisqifa għall-għana tagħna. Intervisti mal-għannejja u daqqa Maltin fi ħruġ is-seklu 20. Kitba, produzzjoni u preżentazzjoni ta' George Mifsud Kirkop. Merba għal dan il-program ġid ħankomplu fi għafna il-ġimgħa l-oħra l-mistieden huwa Vince Karabot, il-Bukku, iż-Żejtun u Vince għatik merba. U il-ġimgħa l-oħra smajna dak ir-recording li sar f'ħanut iż-Żejtun iġveru. U kontu 6. Issa mela kontu 3 pari. L-ewwel ħaġa ma telfux il xuxin kulħadd janni 3 pari għal rasu qed tisma' 3 programmi differenti jekk tiġi. Tittoqgħod attent iżjed Ġorġ sakemm jiġi biex imissek isek tibda taħseb ħafnana u li tkun suppost ittajt titleqlek minn moħħok. Jiġifieri tittoqgħod attent iktar. L-oħra ma jterfukx? Ma tantx jitelfuk għax bej li jkun inbida jkun imissek. Isek tittoqgħod naqa' attent minnu Ġorġ għax Għana per eżempju kun it-tanni, ikun jgħat janni fuq għak ġifiri t-toqna attent għaleh u għal, tifem. Laxħana kindom kontu ġvelu, inti minna it-tanni. Jien kont it-tanni ma' setti għaw. Sewa, minti issa inti għandek 5 qablek kull darba, u bik jiġu 6, mel inti t-tistenna 5 għannija qablek biex kull darba jgħidu taħħom. Dejjem teqbes 2. Zgud. U għalluga t-tuqab 7. Sew dak li għallek, u tarma taħt tidħol, u kif għetajt inti t-tħuħsib min sa jindaħal jew jitkellem mija kien kellha fuqek ukoll. Fija biċċa xogħol biex inti tippjana għal tiegħek. Iżomma f'moħħok li ħatamel, probabbilment ukoll ikun hemm xi ċirkustanza ġaħseb ġieli ġietek li l-aħħar minuta jew l-aħħar sekonda ħatibda xi ħaġa ġietek tiġi idea oħra. Jiġru ħafna dawk. Tifhem jiġifieri. Tinsija. Hemm aħna u tidivinta minuta qabel. Ta' bum, toħroġ lok dogol ħej. Jiġifieri inti għandek 5 għannejja, dak mill-qas ma jieħdulekx 5 minuti mill-inqas u bil-qalba jiġu 6, 7. Għandek 7 minuti tistenna u għandek iċ-ċans kif tinsa u l-aħħar minuta jkollok tisplodija. Mhux hekk battet toħroġ, Jiġifieri biċċa xogħol ta' memorja, ta' attenzjoni u fl-istess ħin mattet il-binja tal-għanja. Tajjeb. Issa illum ħan nisimgħu silt oħra mill-istess programm li għamiltu fl-istess ħanut. Ħana daqs waħda kif ħadd kompli il-diskursata, pero d-darba ħajkonna bnidem differenti, ħajkonna l-Żaren ta' Vestru ġveru. Min se jkun hemm ukoll Bagazaren? Ħajkun hemm Woli tal-Isla. Sa Woli Giler. Ħajkun hemm jiena u Franz. U t-tifel ta' Żaren stess. U tiftakar fuq ix tkellimtu? Ma niftakarx. Ma nħanaraw daqsxejn waħda kif ħad iżviluppa s-serata.
Mela, emmek Vince għandna dik is-silda kien interessanti ħafna, għandek inti qed tagħmel attività żgħir ma' Franz u żgħir qed janni ma' Woli il-bider. Ma qed ilqulkom hawnhekk? L-istess ċappara u George akkumpanjament, George u Andrej tal-Rendi. Tal-Rendi sewa. Dina x'kienet l-affari li batu da suġġett jew ġi waħdu? Dak waħdu jiġi George. Ġi waħdu jew. Ħajkonna nifuha għax ħaġa sakanna l-ħin tibda mal-ġimgħa d-dieħla u għedek inkomplu. Nitkellmu wkoll nisimgħu ftit siltiet tagħna spiritu pront li għandek. Nirringrazzjakom. Smajtu Tisqifa għall-lana tagħna. Intervisti mal-Annejja u d-Daqqa Maltin fi ħruġ is-seklu 20. Kitba, produzzjoni u preżentazzjoni ta' George Mifsud Kirkop.